Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar dik li kienet l-art tal-Lauenbrau jitkellem fuq proprjetà b'valur ta' kważi 9 miljun euro. Art li fl-aħħar tal-ftehim dubjuż spiċċat għand il-kumpanija ta' Zaren Vassallo, sostenitur kbir tal-Partit Nazzjonalista. F'dan id-deal li skont l-awditur xejn maturi governanza tajba kien mifdi ċens ta' kważi 9 miljun euro u kienu kkanċellati kundizzjonijiet fuq l-art f'Ħalqormi. Dan fi żmien li tal-Marsovin Limited u Agrico Limited li kellhom l-isma fil-birrerija tal-Lauenbrau kellhom diġà ftehim ma' Vassallo Builders Group Limited, però il-ftehim kien jorbot biss jekk kemm il-darba l-kondizzjonijiet fuq l-art ikunu kkanċellati. Intqal li dan huwa ta' tħassib għall-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali u l-evidenza indikat li l-Gvern kien konxju u possibilment anke ffaċilita tranzazzjoni. Saħansitra kien sar ftehim bejn iż-żewġ naħat tal-Lauenbrau u ta' Vassallo fejn intqal li l-bejgħ kellu jsir jekk il-Gvern jikkanċella l-kundizzjonijiet fi żmien 7 ġimgħat. Bl-awdituri sostni li dak kien perjodu impossibbli jintlaħaq jekk kemm il-darba jsiru l-affarijiet skont il-mekkaniżmi legali stabbiliti. Iżda jgħid iktar minn hekk. Saħansitra Nazzareno Vassallo xedt li r-rappreżentanti tal-Marsovin Limited qalulu li kienu diġà ftehmu mal-Ministru u d-Dipartiment tal-Artijiet biex il-kundizzjonijiet ikunu kkanċellati bi ħlas ta' inqas minn 9 miljun euro. L-awditur innota l-aġla u kif kollox inħema f'temp ta' ftit jiem. L-NAO jikkunsidra dan bħala indikattiv ta' pressjoni biex ingħalaq il-kuntratt tal-2009. Għall-awditur fir-rapport tiegħu li fisser kif jindika li kien hemm min ried jakkomoda il-fatt li tal-Marsovin u Vassallo diġà kellhom ftehim. Għal darb'oħra reġa' sostna kif l-element ta' pressjoni politika kien ikkonfermat minn Zaren Vassallo li minkejja li semma li Ministru kien marraf b'kollox qal li ma jafx min kien il-Ministru. Dan huwa biss parti minn rapport ibes tal-Awditur Ġenerali li minn barra lejn ftehim tal-2009 ħares ukoll lejn ftehim fuq l-istess art fl-2012. Ftehimiet meqjusa bħala negliġenti u ta' tħassib serju għall-NAO. Bl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jgħid li l-Ministru għall-Kompetizzjoni Ġusta, Negozji Żgħar u Konsumaturi wkoll iġorr element ta' responsabbiltà nuqqasijiet serji li seħħu fl-2012. Dan il-Ministru ma kien ħadd għajr Jason Azzopardi.